Tat-tamalu tal-Miskina, iż-żewġ każini tal-Ħamrun li joħolqu atmosfera unika biex il-partitarji tagħhom jiċċelebraw bil-kbir il-festa ta' San Gejtanu. San Gejtanu, il-qaddis patrun tal-Providenza li ħadem mal-fuqra u n-nies fil-bżonn. F'nofs ibħra ħomoru blu tal-Ħamruniżi, Crew ta' One News il-ħatwa nofsinhar żar il-marx tradizzjonali biex jieħu l-kummenti fuq din il-festa tant popolari. Kollox taqqat il-ħabruna folja ġiex każini. Kelma waħda, għada. Għaliex? Għax Ħamrun naturalment għandna każini, kolori tagħhom, daqsxejn competition ma tagħmilx ħażin. Imma l-istess bħalma nirraġunaw aħna l-Ħamrun Spartans li jaqadna kollha, il-festa tagħmel l-istess ħaġa. Jekk tara l-Ħamrun kif inhu minhaw sem fuq hija impressjonanti. ċejju divertiment, xorb, ħbieb. Sabiħa ħafna hija, għandna festa sabiħa. Tinta mal-ħbieb u hekk u mal-familjari. Trabbejt fija u ġifieri bil-forsi nibqa' marbuta ma' u radiċi anke tal-vokazzjoni tiegħi, allura San Gejtanu kbiru kompli ċelebraw. L-aqwa festa f'Malta hija, għandna l-aqwa triq, bħalma qed tara, ħafna nies, qed tifhem. Din il-festa għandha sinifikat importanti għal dan l-istazzjon, dan għaliex f'jum San Gejtanu ta' 34 sena ilu twaqqaf One Radio, dak iż-żmien magħruf bħala Super One. Minn din il-festa kienet sart l-ewwel trasmissjoni diretta.